Il-Gvern da fondi li ammontaw 20 miljun euro mirati biex jgħinu lin-negozji jagħmlu titjib b'tali mod li n-negozju tagħhom isir aktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija. Dawn il-fondi huma parti mill-pjan għall-irkupru u reżiljenza għal Malta. Din l-iskema ma tkoprix il-bini ta' binjiet ġodda jew estensjonijiet iżda rinnovar f'binjiet diġà eżistenti u retrofitting. Kull applikazzjoni tista' tgawdi minn sa massimu ta' miljun euro. Il-pjan ta' rkupru reżiljenza għal Malta identifika numru ta' investimenti u riformi li se jiġu finanzjati minn fond ta' 257 miljun euro allokati għal Malta, 20 miljun euro minnhom propju għal din l-iskema mħabbra. Il-Ministru responsabbli għall-Ekonomija Silvio Xkembri spjega l-implementazzjoni ta' dawn il-fondi ta' rkupru huma mirati biex ikollhom effett immedjat. Għal daqstant il-proġetti kollha taħt dawn il-fondi blan li appoġġjaw aktar l-ambjent ridu jkunu ġew finalizzati sa' Deċembru tas-sena 2025. Hawnhekk qed nitkellmu fuq assistenza għal retrofitting sabiex il-binjiet eżistenzi u l-operat tan-negozji tagħna jiġu iktar energy efficient bl-investiment li jkun qed isir u din miżura qiegħda proprju biex tħares l-effiċjenza aktar fit-tul sabiex naraw dak kollu nagħmlu iktar mod effiċjenti u bekk insiru iktar reżiljenti. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qal li din l-iskema hija mmirata biex il-kumpaniji jwettqu investiment fil-binjiet tagħhom biex isiru aktar kompetittivi u jsiru aktar reżiljenti għall-isfidi tal-futur. U tkellem ukoll dwar il-persentaġġ ta' għajnuna li toffri din l-iskema li jiddependi fuq id-daqs tal-kumpanija. Ovvjament, kull negozju skont il-kobor tiegħu se jkollu l-opportunità illi jieħu fondi skont il-kobor ta' dak in-negozju u minn hemmhekk imbagħad nkunu nistgħu naraw li minn għandu binjiet antiki li forsi qegħdin jaħlu id-dawl, hemmhekk naraw li daw il-binjiet jiġu f'sitwazzjoni fejn nifrankaw il-flus għan-negozji tagħna nġibuhom iktar effiċjenti però darba b'mod ambjentali. Din l-iskema tiftaħ fl-ewwel ta' Lulju se tilqa' l-applikazzjonijiet fuq perjodu ta' 3 xhur.